Mhux sew li l-bniedem jibqa' waħdu. Hekk jixet il-Ġenesi. L-ewwel ħsibijiet tal-bniedem miktuba f'parċmina ta' riflessjonijiet. Hekk jiġdu t-tempji, il-familji, il-partiti u l-għaqdiet li minn individwi bnew komunitajiet. Hekk tixet il-Knisja, l-esperjenza ta' 12 stranġier li fl-ispirtu sabu lingwa li jaqdithom. Lingwa li ntirtet minn ġenerazzjoni għall-oħra. Lingwa ta' emozzjonijiet, l-għena, il-kuraġġ, ir-refuġju u l-imħabba. Magħhom imma nibtu wkoll il-biża', id-diżappunt, l-uġigħ u l-abbuż. Gburija u distanza, nuqqas ta' tolleranza. Lingwa li bis-snin ta' ħaddieħor ingdimt jien u l-uġigħ tiegħi ħallejtu bwirt il-ħaddieħor. Kultant sew il-bniedem jibqa' waħdu. Fost il-wirt tal-uġigħ hemm festa waħda li tistona, anzi, tispikka. Festa li tiċċerebra l-umanità, festa li toħroġna mill-ġdid minn qoxritna, festa ta' vjaġġ li jdewwi. Ma tnessix, imma ddawwar l-uġigħ tagħtih sens u treġġa' l-individwu lura f'parċmina ta' esperjenzi li jirrestawraw il-lingwa li darba kienet għaqdithom. Il-lingwa li tingħata, il-lingwa tal-imħabba, il-lingwa tat-tama. Lingwa li biha l-bniedem ma jibqax waħdu. Lingwa li fiha narfu li jien u int il-preżent ta' Alla.